Kumpaniji bħal Foster Clark huma ċertifikat ċar ta' suċċess lokali. Kien dan il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch meta żar il-fabrika tal-Foster Clark f'San Ġwan, kumpanija tal-manifattura tal-ikel ibbażata f'Malta bi-storja li tmur lura għall-1889 meta oriġinarjament twaqfet fir-Renju Unit minn George Foster Clark. Mal-wasla tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista intlaqa' mid-diriġenti tal-kumpanija li dawruh ma' waħda mill-fabbriki fejn iltaqa' mal-ħaddiema u seta' josserva mill-qrib kif isiru d-diversi prodotti li toffri Foster Clark u l-proċess li għaddu minnu qabel jaslu għand il-konsumatur. Liema prodotti jinkludu custard, jelly, xorb, taħlitiet tad-deserti, cake mixers, essenzi u food coloring fost ħafna oħrajn. Apparti f'Malta din il-kumpanija għandha manifattura fis-Saudi Arabja u anke fl-Italja u tesporta aktar minn 99% tal-prodotti tagħha lejn 80 pajjiż madwar id-dinja kollha. Flaqa mal-kap tal-Partit Nazzjonalista l-amministrazzjoni tal-kumpanija qasmet miegħu l-isfidi li qed taffaċċja u l-aspirazzjonijiet li għandha sabiex tkompli tespandi. F'kummenti lil Net News, Alex Borch tenna kif gvern ġdid nazzjonalista ikompli jkun ta' sostenna l-kumpaniji bħal Foster Clark ikomplu jinvestu f'pajjiżna u jkomplu jikbru anke lil hinn minn xtutna. Isir ħafna training u retraining u skilling u reskilling tal-ħaddiema u għalhekk tagħtik added value għaliex il-ħaddiema ovvjament dejjem jiġi reskilled sabiex ikollu iktar pagi għoljin, però jkun ta' ċertu teknika u skill li tkun importanti għalih li jkompli għaddej. Kumpaniji bħal dawn huma ċertifikat ċar ta' suċċess lokali għaliex fl-aħħar mill-aħħar xintara kumpaniji li bdew mix-xejn u llum espandew daqshekk hija xi ħaġa li aħna bħala gvern alternattiv irridu naraw illi kumpaniji bħal dawn ngħinuhom biex ikomplu jinvestu f'pajjiżna u jkomplu ikabru anke il-footprint tagħhom b'mod internazzjonali. Min-naħa tiegħu il-Managing Director Joseph Busuttil irringrazzja l-kap tal-Partit Nazzjonalista u d-delegazzjoni tiegħu għal din iż-żjara u faħħar l-appoġġ li qed jintwera lejn in-negozji Maltin biex ikomplu jespandu. Bħala Malta l-sfidi tagħna il-pajjiż huwa żgħir, allura l-industri bħal tagħna li dejjem qed naraw kif inkabruhom ikollok ċertu sfidi fis-sens ta' trasport minn barra minn Malta u anki biex iġġib Malta u kemm bħala nies. Għal din iż-żjara il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch kien akkumpanjat mis-CEO tal-Partit Nazzjonalista Sabin Aġus Kaburdin u mix-Shadow Ministers Ryan Kallus u Jerome Caruana Cilja flimkien mal-kandidati tal-Partit Nazzjonalista Jonathan Muscat u Marilena Gawci.